Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna reġistra każ wieħed ġdid ta' COVID-19 l-inqas rata ta' każi fl-aħħar 10 xhur bit-total ta' każi minn Marzu 2020 jammonta għal 30,474. Ma fil-waqt li għall-ewwel darba sa minn Awwissu il-Gżejjer Maltin raw 7 ijiem konsekuttivi mingħajr mewt ta' kawża tal-pandemija bit-total ta' mwiet jibqa' 417. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar ukoll li bejn il-ħamis u l-ġimgħa fiequ 10 persuni għal total ta' 29,877 bil-każi attivi jinżlu għal 180. Waqt il-bulettin mediku ta' kull ġimgħa, il-Professur Charmaine Gauci spjegat li l-akbar cluster ta' każi attivi li kellna fl-aħħar jiem kienu 23 mill-każi importati, segwiti minn 20 li kienu ġejjin minn households. Rigward il-każi importati, is-Superintendent għas-Saħħa Pubblika spjegat li fid-dawl ta' anke turisti li mistennija jiġu pajjiżna fis-sajf, l-appell jibqa' sabiex kull min ikollu s-sintomi jagħmel it-test. Mistoqsija minn Net News għal aġġornament dwar il-varjanti fil-pajjiż ispjegat li fl-aħħar jiem ma ġew irreġistrati l-ebda każ ġdid ta' varjanti għalkemm għadhom qed isiru t-testijiet fuq il-każi importati fl-aħħar jiem. Madankollu hija preċiżat tajt li dawn il-varjanti ma kinux kollha kemm huma importati. Ir-riżultati li sa issa kellna 5 każijiet li huma ta' South African variant, kellna 22 tal-Brazilian variant li kellna numru sostanzjali minnhom dak il-cluster li kellna ta' studenti fil-kompleks ta' studenti u allura ma kellna l-ebda każ li huwa tal-Indian variant. U minn dawk il-każijiet li konna li ġej minn barra dawn kellna minnhom li biċċiet minnhom ġew minn barra, però kellna każijiet ukoll li ma kinux ġew minn barra minn Malta wkoll. Il-Professur Gauci saħqet li pajjiżna qiegħed isegwi b'attenzjoni l-iżviluppi tal-firxa tal-varjant Indjan fir-Renju Unit anke fid-dawl tat-turiżmu f'pajjiżna għax-xhur tas-sajf. Filwaqt li spjegat li l-vaċċini ma jeskludux 100% li persuna tittestja pożittiv għall-virus, hija spjegat li huma ferm ftit dawk il-persuni li jkunu mlaqma biż-żewġ dożi u jittestjaw pożittivi xorta waħda. Intant spjegat ukoll li fl-aħħar jiem kien hemm żewġ każi pożittivi biss fl-iskejjel. Din il-ġimgħa kull ma kellna fl-iskejjel kien żewġ każijiet tal-primarja li dawn kienu każijiet li kienu iżolati u li ma kienux relatati ma' clusters. Mistoqsija dwar meta jistgħu jiġu rilaxxati aktar miżuri fid-dawl ta' każi li dejjem qed jonqsu, Charmaine Gauci spjegat li għalissa il-maskri mhux se jkunu qed jitneħħu u għandna dmir illi nibqgħu kawti. Għalissa għadu importanti li aħna nibqgħu nużaw il-maskri f'postijiet li huma pubbliċi u f'postijiet li huma indikati wkoll bil-liġi anka mill-evidenza wkoll skont ir-rapport tal-ECDC li dejjem bħalissa baqgħet tirrakkomanda li l-użu tal-maskri f'public places jibqgħu jintużaw. Fil-waqt li s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika insistiet li għalissa mhux pjanat li jkunu permessi attivitajiet tal-massa tul ix-xhur tas-sajf. Il-mass events f'pandemija ma jkunx hemm posthom sakemm inti jkollok is-sitwazzjoni taħt kontroll. U allura bħalma semmejna diġà bħalissa mhux se jkun hemm mass events. Attivitajiet fejn inti ħajkollok nies li jinġabru flimkien għalissa mhumiex permessi. Il-Professur Gauci tkellmet dwar l-importanza li l-poplu Malti u Gauci ma jinsiex li għadna qed ngħixu f'pandemija u insistiet li xorta għandna nżommu l-attenzjoni sabiex ma nerġgħux immorru lura għalli konna. Appell qawwi issa li hemm it-tilqim ħajkun miftuħ għal kulħadd il fuq minn 16-il sena minn nhar it-tnejn. Nappellalkom biex tiġu titlaqmu ħalli jekk aħna nkun nistgħu nofru l-aħjar protezzjoni għall popolazzjoni tagħna. Francesco Catania, Net News.